Il-ġimgħa li għaddiet in-Nazzjonijiet Uniti iddiskutiet riżoluzzjoni li talbet sabiex ikun hemm sospensjoni fil-ġlied f'Gaza. Iżda din riżoluzzjoni ġiet miċħuda waqt laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà fejn l-Amerikani użaw il-vito. Il-waqfien mill-ġlied tal-ftit jiem li kien daħal fis-seħħ wara ftehim li sar bl-intervent mill-Qatar u l-Eġittu wassal biex inħelsu numru ta' nisa u tfal mill-Ħamas biskambju għal priġunieri Palestinjani. Iżda din il-pawża intemmet il-ġimgħa li għaddiet meta reġa' beda l-ġlied qalil fil-medda ta' Gaza. Fid-dawl ta' dan kollu fl-aħħar jiem rappreżentant permanenti ta' Malta għan-Nazzjonijiet Uniti Vanessa Frazier naqdet ma' rappreżentanti oħra tal-Kunsill tas-Sigurtà għal laqgħat ta' informazzjoni fl-Eġittu fost ħassib li l-għajnuna umanitarja f'Gaza tista' tispiċċa tikkollassa. Matul il-ġurnata ta' tnejn Vanessa Frazier għamlet żjara mal-fruntiera ta' Rafah sabiex tingħata aktar informazzjoni dwar l-għajnuna umanitarja li qed tasal f'Gaza. Il-belt ta' Rafah spiċċat l-epiċentru tal-kriżi umanitarja f'Gaza, tant li Nazzjonijiet Uniti qed twissi li Rafah li tinsab fuq il-frontiera Eġizzjana dalwaqt se tispiċċa tospita nofs il-popolazzjoni ta' aktar minn 2 miljuni mit-territorju Palestinjan. Vanessa Frazier żaret sptar fil-frontiera man-naħa tal-Eġittu fejn hemmhekk se tesperjenza id-batijiet li għaddejjin minnhom dawn il-persuni fosthom tfal li tilfu lill-ġenituri tagħhom f'dan il-konflitt li ilu għaddej mill-bidu ta' Ottubru li għadda.